Il-ħadd filgħodu, il-Palazz tal-President f'San Anton fetaħ il-bibien tiegħu għall-pubbliku għall-festa ċitru li laqgħet flimkien familji, turisti u dilettanti tal-ikel. L-attività li saret fil-ġurnata tal-Palazz iċċelebrat il-wirt agrikolu Malti u l-importanza tal-frott taċ-ċitru fil-kultura u l-kċina lokali. Matul il-ġurnata, il-viżitaturi kellhom l-opportunità jammiraw il-varjetà ta' siġar u frott taċ-ċitru, fosthom il-larinċ, il-lumi u l-mandolin, kif ukoll wirjiet dwar kif dawn jitkabru jintużaw f'diversi prodotti tradizzjonali. Ma naqsux ukoll bankarelli bikel u xorb ibbażat fuq iċ-ċitru li taw toma friska u distinta lil din il-festa fejn dawn il-prodotti jinbjaw b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Il-programm inkluda wkoll attivitajiet bħal mużika live u dimostrazzjonijiet kulinari li taw lill-festa atmosfera vivaċi. One News tkellem ma' diversi nies li kellhom bankarelli tal-ikel fl-attività u qasmu l-kummenti tagħhom dwar l-esperjenza u l-importanza li jiġu promossi prodotti lokali bbażati fuq iċ-ċitru. Aħna bħala Malta Food Agency ħadna sem dell-attività biex ovvjament bħala parti minn xogħol nippromovu l-prodott lokali, llum ovvjament qed nippromovu ċ-ċitru, ħanamlu 5 riċetti, 3 savory u 2 iktar ħelwin, fejn ħankunu qegħdin insajru bil-larinċ u bil-lumi. Ħajkonna tiramisu, twist naqra differenti bil-lumi, għandna l-scones bil-larinċ, għandna t-tiġieġ bil-larinċ ukoll, u mbagħad għandna r-risotto u l-ħaġin 2 bil-lumi.